Merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Illum se nitkellmu dwar il-fatt li ta' spiss qegħdin nisimgħu fejn tidħol il-liġi dwar l-IVF li ma liġi qed tiġi diskussa fil-Parlament. Iżda forsi mhux daqshekk spiss nisimgħu leħen dawk li għaddu mill-proċess tal-IVF. Kien għalhekk illi Alejandro Balzan tkellem ma' persuna li tixtieq issirhom. Hija xewqa ta' ħafna li f'xi mument f'ħajjithom ikunu jistgħu jaqsmu l-imħabba tagħhom ma' ulied li jġibu fid-dinja biex irabbuhom bożza u dedikazzjoni. Iżda hija realtà ta' ħafna wkoll id-diffikultà biex isiru ġenituri. Forsi bosta jifhmu kemm l-infertilità tista' ġġib diffikultà fl-individwi u l-koppji, iżda ftit japprezzaw li din id-diffikultà tista' tiżviluppa fi trauma għal bosta familji. U ħafna jedulek u relaxja u le tinqabad kif tinsa fuq għal-problema, waħdek toħroġ pregnant. Mhux vera, mhijiex ir-realtà ta' kull koppja. Iltqajna ma' Amanda fid-dawl tad-dibattitu li għaddej dwar il-ħtieġa ta' bidliet fil-liġi tal-IVF. Hija tfaħħar bis-sħiħ is-servizz offrut minn Mater Dei, però temmel li teħtieġ bidla fil-liġi li tirregola l-IVF. F'Mater Dei is-servizz tal-IVF immexxi mill-ġinekologu Mark Brinkat l-esperjenza ġelu jifhem dwar il-weġġat ta' dawk li ma jistax ikollhom ulied b'mod naturali. Koppji li jħossom anke biex ngħid jħossu daqsxejn marġinati anke mis-soċjetà. U għalhekk aħna m'għandniex lobby kbir jitkellem, però aħna nafu li din hija problema kbira ħafna. Però aħna għandna il-piece li nitkellmu għalihom. Is-servizz tal-IVF minn Mater Dei beda jingħata fl-2014. L-ewwel pass kien li l-proċess kien maqsum bejn Mater Dei u s-settur privat biex fl-2015 inbeda l-proċess biex iċ-ċiklu sħiħ isir minn Mater Dei. L-ewwel tarbija b'ċiklu sħiħ ta' IVF minn Mater Dei twildet ftit tal-jiem ilu. Amanda li għaddejja mill-proċess f'Mater Dei spjegat is-servizz eċċellenti li jingħataw il-koppji. Jien nista' nikkumpara x'għamilt l-ewwel darba għamilt ta' barra u tieni darba għamilt tal-Mater Dei. Il-Mater Dei ma nista' ngor f'xejn fuqhom qegħdin tim meta tmur dejjem isib l-istess nurses, hemm 5 nurses, mit-tobba huma l-istess ukoll il-professuri. Ġifieri inti mhux daqqa mort u sibtil xi ħadd ma jafikx, daqqa mort sibtil xi ħadd ieħor. Tispjega kif l-IVF mhijiex l-ewwel għażla tal-koppja. Koppja tkun ilha snin tistenna u tertaq qalba qabel tmur għal dan il-pass. Naħseb mhijiex saċ qas tiġi l-għażla tal-koppja għax inti tkun ippruvajt qabel ma tagħmel l-IVF tkun ippruvajt ħafna proċessi oħra, pirmli, IUIs u proċess ieħor qabel ma l-IVF hija vera meta inti tkun ilek ħafna tipprova tfal, it-tabib jgħidlek isma' inti jew ħadd tagħmel l-IVF jew inkella ma tistax ikollok tfal. Il-professur Brinkat ukoll jirrikonoxxi s-servizz li qed jingħata f'pajjiżna, jinnota partikolarment l-aħħar parti tal-vjaġġ li jsegwi xhur ta' tħejjija u trattamenti. Huwa xogħol intensiv ħafna dak li huwa labor intensive, kull koppja rridu ndumu 6 ġimgħat fil-vjaġġ tagħha fl-aħħar biċċa x'inkunu ngħaddej bil-vjaġġ tagħhom xi sena minn qabel. U almenu jafu li hemm tim ta' nies, sija ta' tobba, sija ta' nurses, sija ta' counselors, sija ta' carers ta' speċjalisti u disciplini oħra li jieħdu ħsiebhom. Kollha taħt saqaf wieħed. U dan huwa vantaġġ kbir. Iżda minkejja li pajjiżna huwa attrezzat biex jagħti servizz mill-aqwa, l-esperti jsostnu li r-rata ta' suċċess hija waħda baxxa. Jsostnu li hemm bżonn bidla fil-liġi li f'ħafna okkażjonijiet qed torbot idejn l-esperti. ċifri tal-Ministeru tas-Saħħa jiġdu li minn 51 ċiklu permezz tas-servizz tas-saħħa pubbliku bejn Jannar 2014 u Jannar 2015 kien hemm rata ta' twelid ta' 8% biss. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Christopher iddikjara li r-rata ta' twelid hija żgħira u ma tistax tibqa' hekk, speċjalment fid-dawl tat-teknoloġija li hemm f'Mater Dei. Amanda tispjega kif ir-rata baxxa ta' suċċess taqta' qalb il-familji. Il-mara tgħaddi mill-problema fiżika u emozjonali għaddu l-koppja flimkienu. Ġifieri inti anke qabel ma tibda tara l-percentage meta inti taf li ħadd tagħmel xi ħaġa fejja successful at 8%. X'kuraġġ ħadd tidħol biha. Meta mbagħad naraw ta' barra fejn qegħdin 30-38% għaliex għax għandhom l-embryo freezing. Hija aktar suċċessiva bl-embryo freezing.
Biex indirizza din is-sitwazzjoni tul is-sajf li għadda, il-Gvern ħatar kumitat interministerjali magħmul minn bosta esperti biex jipproponu kif il-liġi tista' taħdem aħjar. B'reazzjoni għal dan kien hemm diversi proposti fosthom l-ifriżar tal-embrjuni. Dan wassal għal reazzjoni ta' min ma jridx bidla fil-liġi u mill-ewwel qabad jikkampanja kontra kull bidla li tista' tkun proposta. L-esperti li jiltaqgħu ma' dawk mill-quta ifhemu għaliex iridu l-bidliet u kif id-dibattitu mhux marbut biss mal-ifriżar tal-embrjuni. Dibattitu propjament mhux fuq l-ifriżar tal-embrjuni, dibattitu l-iktar u apparti ma' affarijiet oħrajn periferali huwa fuq kemm nistgħu nifertilizzaw bajt minn mara dakinhar li niġu għal pick-up. Sista ħna ristretti minn deċiżjoni ta' kumitat li jittieħdu u jagħmlu mill-aħjar lista ta' mhux għandi kritiku hawnhekk. Jittieħdu xi ġimgħa tgħid ġimgħat qabel biex jew niffertilizzaw żewġ bajdiet jew niffertilizzaw tliet bajdiet. Issa mhux kull bajda li tiffertilizza jiġifieri tinġekta bl-isperma ta' raġel bil-fors tispiċċa f'embryon bil-fors tieħu u jkollna sitwazzjonijiet meta aħna dakinhar meta niġbru l-bajt nirrealizzaw li l-bajt huwa ta' kwalità fqira. Amanda tispjega mill-esperjenza kif l-esperti f'pajjiżna huma limitati bil-liġi għal protezzjoni tal-embrjuni. Kollox bil-permess imma mhix xi ħaġa li jista' jiddeċidi għat-tabib tiegħek di. Tillimita l-fatta u Malta għax meta inti jekk nagħtu każ għall-mod tal-kelma, inti għandek 5 bajdiet, 6. Aw Malta bħalissa qegħdin l-embryologist iħarsu lejn il-bajt jaraw fl-opinjoni tagħhom dak il-ħin li ma huma l-aħjar bajt jaqbdulek 2 jew 3 jiffertilizzaw lilhom. Once li 3 bajdiet huma fertilizzati jekk jaqbdu 3, inti bil-fors titpoġġi 3 bajt embryos fertilizzati, ma tistax tgħid nagħtu każ le jiena wieħed nixtieq nagħmel jekk imbagħad ma noħroġ pregnant ikolli wieħed għal darb'oħra. Malta bħalissa kif inhi qiegħda ħabba l-embryo freezing ma tistax issirek. Il-professur jgħid x'jrid li jiġri. Fejn aħna niddeċiedu aħna bl-embryologist biex xjenzati li għandna ta' kwalità ta' livell tajjeb ħafna, niddeċid dakinhar isma' din is-sinjura għandha bajt li huwa ta' kwalità fqira ħafna, jew ir-raġel għandu sperma ta' kwalità li fqira ħafna. Ħalli f'dan il-każ nafu li x'aktarx mhux se jieħdu dal-bajt niffertilizzaw sa 5. Sa 5 mhux fis niffertilizzaw 5, jekk ikun dak kwalità tajb niffertilizzaw 2 jew 3 ma bżonn niffertilizzaw sa 5. U din tina possibilità li mhux impoġġu l-embryuni lura fuq it-tielet ġurnata, ma fil-5 ġurnata. U għalfejn di tagħmel differenza. Għax hemm embryuni li jkunu ġenetikament mhumiex normali li sempliċement ma jkomplux jevolvu sa 5 ġurnata. Huwa hawn li jidħol il-kunċett tal-infriżar tal-embrjuni għalkemm mhuwiex l ħari li għalih għandha tinbidel il-liġi. Issa jekk b'xi mod u manjera wara 5 ijiem li spiċċaw iżjed minn 2 embryuni u di tkun l-eċċezzjoni mhux ir-regola għax aħna nafu niddeċiedu, mela rridu jkollna il-backup li dik il-waħda li konna ekstra pereżempju nifriżjawha. Diki. L-ifriżar tal-embrjuni diġà jeżisti fil-liġi Maltija f'każi eċċezzjonali, fil-waqt li kien propost bħala xi ħaġa aċċettabbli f'kumitat parlamentari li kien mexxa id-deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia. Dwar dan kien hemm ukoll dikjarazzjoni riċenti tal-Prim Ministru li komunika l-opinjoni tiegħu favur l-ifriżar fil-waqt li qal li xogħlu huwa li jikkonvinċi dwar il-ħtieġa ta' bidla fil-liġi. Fost dawk li opponu dal-proċess hemm dawk li jsostnu li dan huwa abort. Mhix qed nidħol Facebook għax kull darba nara xi ħaġa, nirrabja, nirrispondihom li qatt ma jbiġbuni lura meta nirrispondihom. Darba minnhom kien hemm blokk u rispondejt lill-persuna waħda u rispondejt lura u għedtila intom ma tafux jiġifieri, għedtila di, għedtila aqqas tal-familja li jkunu vera close tiegħek u jarawk, għedtila ma jafux jiġifieri għax ma ddewx minna. Il-koppja, il-mara u r-raġel jafux jiġifieri għax huma għaddejjin minna. Qalt li nirrispondietni f'dal-każ u qalt li għax nagħtulok għall-abort, għedtila aħna we want to give life, mhux take life. Issa li d-dibattitu qabad sew, ċerti dikjarazzjonijiet qegħdin iweġġgħu mhux ftit il dawk li għaddejjin mir-realtà ibsa. Amanda tinnota kif din hija ċirkostanza oħra ta' diskriminazzjoni bejn min għandu l-flus u min m'għandux, għax koppji Maltin diġà għandhom din il-faċilità barra minn xtutna ilha tiġri snin u se tibqa' tiġri. Jiena għalija jekk l-liġi tal-embryo freezing ma ssirx għalija n-nies li m'għandhomx flus jiġu diskriminati fuq dawk li jistgħu jagħmluha barra.
Fisser ukoll li l-proċess mhuwiex garanzija u għalhekk kif familji li imorru barra minflok Mater Dei qed iħallsu eluf kbar biex fi kliema jixtru ħut fil-baħar. Iżda determinazzjoni tal-koppja biex tagħti il-ħajja u trabbi b'imħabba ittihom il-kuraġġ jerġgħu jippruvaw. Assolutament m'hemmx kapriċċi. Min jkollu l-embryos xi friża fortunat għax jekk jerġa' jiġi għal IVF oħra ħajsib u l-IVF ifimni rari tirnexxi. Vera jkun fortunat minn tirnexxilhom mill-ewwel jiena naf minn għamilha 9 darbiet ġifieri. Mhix jiena tieni darba li għamilta ġifieri u hija stressful ħafna u ma nafx jekk kienx kapaċi mmur l-oħra. Issa biex tagħmilha 9 darbiet ġifieri ara r-riżoluzzjoni tal-koppja kemm tkun. Bil-kampanja donnu se tissokta u dawk kontra jidhru aktar voċiferi minn dawk favur, il-mara li tixtieq issirhom ittemm b'appell. Mhux jaqraw biż dawk li qed jgħidulhom li qed jagħmlu l-kampanja kontra l-embryo freezing. Għax da ovvjament qed jisimgħu qampina waħda, int meta tisma' qampina waħda ma tistax tiġġudika, inti isma' żewġ tinjipen. Imbagħad qgħid jiena di d-deċiżjoni tiegħi. Il-problema hija li ma tantx jistgħu jisimgħu il-qampina ta' koppji bħalna bil-problema għax ħafna mill-koppji ma jitkellmux. Se niqpaw nitkellmu dwar xjenza din id-darba minn angolu kemm xejn differenti il għaliex ser nitkellmu dwar Esplora, proġetti li qed jasal lejn tmiem il-fażi ta' żvilupp tiegħu li żaru l-kollega Dylan Paul Farrell. Ix-xogħol fuq il-post beda f'April 2014. Inqas minn sentejn wara x-xogħol f'Bigi fuq il-proġett Esplora qed joqrob lejn tmiemu. Parti kbira minn Esplora, iċ-Ċentru Nazzjonali għax-Xjenza Interattiva u l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna, mistennija tiftaħ diġà minn Diċembru li ġej. Dan fil-waqt li f'April 2016 isir il-ftuħ uffiċjali sħiħ, kif ikkonfermalna ċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicino Orlando. Il-full-blown opening ħajkun għal-ħabta ta' April tas-sena d-dieħla, ħajkun hemm tikka delay minħabba binja partikolari li kellna ċertu challenges dak li għandu x'aqsam ir-restawr tagħha u l-installations ta' dik il-binja minħabba li ħatkun qiegħda housing il-planetarium li ħatkun waħda mill-iktar features notable ta' dan il-kumpless kollu. Bħala installation hija għandha ċertu komplessitajiet idum dak it-3 xhur u ħajkun dak li ħajtawwal il-ftuħ ta' dik il-parti partikolari. Il-pass tajjeb li bih miexi dan il-proġett għamel tajjeb għaliex mhux biss qed jinżammu d-dati stabbiliti. Tant aħna qegħdin on schedule li mhux biss assorbejna l-fondi li ġew allokati għal dan il-proġett, imma anke fondi li kienu ħajintilfu minn proġett ieħor stajna nassorbuhom u bekk frankajna l-Gvern ma' 6 miljun euro. Il-proġett Esplora, parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, se jkun l-ewwel ċentru għax-xjenza interattiva f'pajjiżna. L-għana u l-lini tiegħu ħajkun li nintużjażmaw aktar tfal, aktar żgħażagħ Maltin u Għawġin biex jieħdu science subjects. L-iskop aħħari li kemm jista' jkun l-opportunitajiet tax-xogħol li qed jinħolqu f'pajjiżna jkunu jistgħu jintlew bil-manpower lokali. Dan il-post se jinkludi fih diversi attrazzjonijiet u eżibit interattivi fuq ġewwa u fuq barra. Fosthom dwar il-bioloġija umana, l-ottika, l-elettriku u l-manjetiżmu, il-moviment, kuritur mużikali, l-illużjonijiet u l-inġinerija. Dan flimkien ma' żona maħsuba apposta tfal taħt 8 snin bad ta' attrazzjonijiet. Dawn u oħrajn il-koll maħsuba biex dawk li attendu jitalmu dwar ix-xjenza b'mod interattiv billi jilabu u jesperimentaw. Dan il-post se joffri wkoll faċilitajiet oħra bħal kafetterija, daħla għal coaches, parking, żoni għal workshops, ġnien botaniku u żona tal-mużika u l-kreattività. Partikolari għal dan il-proġett huwa ż-żona li fih qed jitwettaq, il-binjiet storiċi ta' Bigi li kienu jintużaw bħala sptar. Binjiet li ġew restawrati u fi ftit xhur se jilqgħu dawn l-eżibiti minflok inbena bini apposta. Ovvjament kienet tkun ħafna iktar faċli ħajjitna għax parti kbir, parti essenzjali mix-xogħol li għamilna hawnhekk f'dan is-sit kien fil-fatt f'dak li għandu x'jaqsam mar-restawr ta' dawn il-binjiet storiċi hemm numru ta' binjiet. Imma rajna li kien ikun ħasra ma naħtfux l-opportunità anke permezz ta' fondi strutturali mogħtija lilna mill-Unjoni Ewropea nirrestawraw dawn il-binjiet majestużi. Fost l-attrazzjonijiet li l-iktar jolqtu lajn se jkun hemm il-planetarium u t-teatru tiegħu b'diametru ta' kważi 11 metru. Planetarium li se jkun inkluż fil-binja mġarfa li nstabet fi stat ħażin ħafna.
binja li issa se tkun waħda mill-attrazzjonijiet fil-port il-kbir. Naħseb illi bħala proġett meta jkun iffinalizzat ħajkun landmark, speċjalment il-binja tal-planetarium fejn se jkollna l-planetarium l-isfera mdaħla fil-binja eżistenti u mġarfa minn żmien il-gwerra. Kif jitlesta dan il-proġett se tkun restawrata wkoll ix-xtajta ta' taħt Bigi li tagħti mill-Kalkara sal-Bajja tar-Rinella. La darba din tkun lesta jinfetaħ aċċess ġdid għal proġett Esplora u dan mill-kotlift li minnu kienu jtellaw il-pazjenti mix-xatt. Fil-kotlift wieħed diġà jista' jsib eżibiti statiċi dwar l-istorja sinjura tal-post. Dak il-kotlift aħna rrestawrajnieh ħajkun qiegħed fully functional u meta nlestu wkoll ir-riabilitazzjoni tal-foreshore nkunu nistgħu nużawh bħala s-second entrance tagħna ra jkun hemm feature interessanti ħafna. Mhux biss għall-Maltin imma anke pereżempju għat-turisti li jżuruna permezz tal-cruise liners. Peress li dan huwa l-ewwel ċentru tat-tip tiegħu f'pajjiżna, il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija ħaħsieb li jibgħat lil ħaddiema l-taħriġ barra minn Xtutna kif ukoll għal dak imsejjaħ job shadowing mal-Glasgow Science Centre fl-Iskozja. La darba jkun lest, Esplora se jħaddem fih madwar 50 persuna. U fil-fatt bħalissa hemm sejħa l-ħaddiema. U għalkemm il-post huwa mmirat l-iktar għat-tfal u iż-żgħażagħ, bla dubju li l-attrazzjonijiet interattivi kif ukoll il-bini storiku u l-veduti mill-isbaħ li joffri dan il-post se jkunu ta' pjaċir għal kulħadd. Dan hawnhekk ħajkun sit fejn mhux biss it-tfal u żgħażagħ imma anke l-familji, l-ġenituri nista' ta' ikbar vodir jista' jiġu hawnhekk u jieħdu pjaċir vodir bl-esperjenza li ħanofrulhom. Li tkun esperjenza unika għal pajjiżna. Nieħdu gost naraw li qegħdin tikkontribwixxu grazzi għall paġna tagħna fuq Facebook sabiex dan il-programm u anke l-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet tibqa' dejjem irrelevanti. Infakarkom ukoll li aħna għandna channel fuq YouTube fejn qed jitilgħu il-programmi kollha mxandra sa issa. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.